Deskritt bħala bniedem reżiljenti illi bemilu qed iqajjem kuxjenza dwar l-ambjent. It-tlieta filgħodu l-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija laqa fid-Dar Ċentrali lil awwiem Neil Agius wara li rnexxielu jtemp suċċess awma minn Sqalija sa Malta sfida ta' 100 kilometru li wettaq fi 28 siegħa. Tul il-laqa Adrian Delija esprima l-gratitudni tiegħu għall-inizjattiva li ħan Neil Agius sabiex ikompli qajjem kuxjenza b'risq l-ambjent ta' madwarna, partikolarment bilan illi il-pubbliku ikun aktar konxju dwar il-konsegwenzi tar-rimi tal-plastik fil-baħar. Iktar attenti kemm nużaw plastik u għalfejn nużaw, ġifieri kemm bżonn u hekk hemm alternattiva nużaw dik l-alternattiva milli nużaw il-plastik. The journey is just started, ġifieri wave of change is here to stay. We're here to inspire people, ġifieri to be better people, to be more conscious of the environment, ġifieri għadna kif dejna l-ġerni, ġifieri għad fadal x'namlu. Agius saħa illi l-isport għandna neħduh b'serjetà kbira, serjetà illi qed jitkellem fuqha anke l-Partit Nazzjonalista illi fl-aħħar jiem organizza konferenza nazzjonali propju dwar dan is-suġġett. Sport huwa kollox għalija, ġifieri tani kollox ħajti, tani dedikazzjoni, tani motivation, tani dik il-tħoss biex nista' nistinka u nista' nkompli għaddej, ġifieri dak kollu ġie mill-isport. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija sostna illi r-reżiljenza li wera Neil Agius għandha tkun ta' eżempju anke fil-ħajja ta' kuljum kif ukoll wera l-appoġġ sħiħ tiegħu għall-kampanja Wave of Change propju kontra ir-rimi tal-plastik fil-baħar. Meta inti tirrealizza li fid-dinja hemm sfidi li jekk ma jkunx hemm min għandu din id-determinazzjoni, nibqgħu fejn aħna. Ir-ringrazzjament tagħna n-nies bħal daw atleti li huma eroj ukoll għax jagħmlu dak li jidher impossibbli, però kull wieħed minna jista' jagħmel biċċa żgħira. Preżenti għall-laqa kien hemm ukoll il-kelliem tal-Partit Nazzjonalista l-Isport u żgħażagħ Robert Kutajjar kif ukoll iċ-Chairman ta' Team Sport PN Robbie Ebejjer.